Udinese 3 Inter 1. Issa, ħalli nibdew nitkellmu naqra fuq ċertu punti illum irritawna ħafna. Qabel xejn qed nieħu pjaċir diġà qed nara ħafna simulated views, min irid jitkellem fuq il-logħba u nitkellmu bis-sens niddiskutu anke qed nirreferi għal timji ta' nies li jżommu ma' timji ta' avversari, ma nixtieqx nara kummenti bla sens però, ejja ħa nitkellmu fuq il-logħba. Illum se jkolli npoġġi l-kanuni tiegħi fuq Simone Inzaghi il għaliex letteralment tilef il-boxla b'mod sħiħ illum. Jiġifieri, u se nibda billi nistaqsi dawk il-bidliet wara nofsija x'sens kien fihom? Possibbli Sur Inzaghi ma tafdax il-plejers b'tali mod illi malli jaqalaw l-ewwel karta safra tixkuphom il-barra? Qed nirreferi għal meta wara nofsija logħob inqalaw Mkhitaryan u Bastoni ftit wara nqalaw il-karta safra. Allura ma stajniex nistennew imqar il-halftime Sur Inzaghi. It-tieni domanda, iva allura possibbli flok Mkhitaryan Gagliardini l-iktar plejer skars li hemm fit-tim almenu indaħħal lill-Għażlani. Naqa' kreattività f'nofs il-grand. Nilgħab id-doppju play għall-inqas. Jew inkella niġi l-aħħar bidla naqla defensur u ndaħħal defensur ieħor peress li konna xi 4-0 minn fuq. Tgħidu li oret ma kienx hemm attakkant imma again indaħħal lill-Għażlani. Mhux nindaħħal lil Devri, defensur ma' defensur. Illum nistqar illi ħriġt mill-Inter Club Malta fejn bħas-soltu kun qed nara l-logħba bis-sensazzjoni illi Simone Inzaghi tilef kompletament id-dressing room u tilef kompletament il-boxla għaliex dawn huma żbalji li bir-rispett kollu lejn kulħadd. Naħseb anki fil-ground ta' qudiem il-kappella tal-5-a-side fejn kont nilab fi żmien li kont tfal ma konna nagħmluhom. Jiġifieri jew fit-tournaments tal-iskola ma jsiru daw. Qed ngħidha Volderi b'dispjaċir kbir għaliex efimni, tilfet il-boxla kompletament fil-fatt. Qed nara diġà xi kummenti mingħand Larkin Zammitu Kert Vassallo illi qed jgħidu Inzaghi out. Qabel ma dħalt biex nagħmel il-video wkoll rajt kumment mingħand ħabib tiegħi Zommar Juventus fejn qal Inzaghi tilef l-effetto Conte mhux Inzaghi, it-tim tilef l-effetto Conte. Fuq din il-frażi naħseb se jkolli nibda nemminha. Issa biex nwieġeb il-Larkin u l-Kert illi nispera li jekk qed jarawna bħalissa forsi jwiġbuni wkoll. Okay, barra Inzaghi. Imma il-messaġġi. Ma rridux ninsew ħaġa. Flus m'hemmx. Il-klabb huwa mmexxi minn president midjun u fallut. Issa, il-bira kont qed naqra wkoll li l-gvern Ċiniż qiegħed jimponi li l-kull minn għandux investiment barra miċ-Ċina biex ineħħih li ma tantx sinjal tajjeb fis-sitwazzjoni ġeopolitika ma dika hija storja oħra. Għax il-klabb bdew isemmu l-Stankovic u l-De Zerbi apparti li kważi miftijem mal-Brighton. Ieħor qed jaqbel miegħi Joseph Brinkat qed jgħid li Inzaghi tilef ir-riedni. Mela Joseph hekk qed tajt dak il-kliem illi għadni kemm ngħid issa. Infatti. Ma nafx. Jiena għaxar biex nbilli tgħid Inzaghi out, soluzzjoni hemm le Kert mhux Materazzi. Għax ovvjament qed naraw wkoll il-kummenti tagħkom tilgħin. Ma
irid ikun coach biex almenu ikun tajjeb biex almenu idaħħalna mal-ewwel erba'. Għax jien anke rajt xi kummenti fuq iċ-chats li jkolli ma' sħabi bejn Inzaghi u Allegri telli minn ser jitlaq il-barra. Jiġifieri, però ma nafx Inzaghi telef il-boxra fil-bidliet tgħiduli Lukaku nieqes jinħass imma xorta. Jew xorta. Mhux kwistjoni il-bidliet ħalli Inzaghi mal-Lazio għax-xaqa għal Lukaku fil-1-1. Imma l-bidliet kienu bla sens. Melchior Mikallef mal-Pilsen ma kontux ħażin imma x'differenza tilab mal-Pilsen u tilab mal-Udinese? Bil-rispett kollu Melchior issa Volderi Melchior huwa supporter tal-Barcellona jista' jlesti ruħu għaliex f'Ottubru se jkollu ġiex festi minn fuqna. Imma niġu għall-logħba. Apparti li l-coach ma kellux idea. Semmur biss fuq l-aħħar il-gol ta' 2-1. Handanovic, laser tag. Ma jippruvax għall-inqas imur għall-ballun. Apparti li Devraj sa ta' qabes ukoll għalih. Devraj ieħor li ma nafx ġarred is-sena. Għax biex kważi nazzarda ngħid ta' ċerbi qed jilgħab aħjar minn Devraj illi nilla ċerbi ma rridtux ċivwole. Jiġifieri, mbagħad isu wara l-gol ta' 2-1 it-tim intilef kompletament. Nirrenna zoning out, kerti, din ilna ngħidu għalli zoning out u diriġenza mhux storduta kert, diriġenza falluta u midjuna. Ovvjament qed nirreferi għaċ-Ċiniżi. Jiġifieri, povru Marotta li qed jaħdem bli għandu x'kieku Marotta qed jaħdem bil-flus li kellu Moratti kieku llum qegħdin nitkellmu storja oħra. Imma jiġifieri, il-1-1 kien autogol sfortunat ta' Skriniar biex taxxaqa il-shorty manage imma fortune favors the brave jgħidu l-Ingliżi. Jiġifieri. Lautaro lab illum Joseph Brinkat. Le, Lautaro sparixxa mix-xena wara d-derbi. Volder jekk 4 snin ilu kont qed illi Skriniar u Devraj qataw il-pajpijiet ta' Pjontek. So far jidher li il-difensuri tal-Milan, nsejt minn kien labda kienar, jidher qataw il-pajpijiet tal-Lautaro minn dik il-logħba ma tantx ħarruh. Oħra li teħel fuq il-coach. Erġajna u kien ħafna passes. Il-wirja fl-ewwel half, slow build-up. Naraw kol il-noti li ħadd waqt il-logħba. ħafna żbalji. Konna nafu li dan huwa ground bes. Imma mhux ħanaraw il-Udinese jagħmlu li jridu bina onori għall-Udinese inkontili u wissi li mhux se jkunu logħba faċli għax daw ta' erba' lil-Roma l-Roma mistennija jġildu għall-kampjonat biex inkunu għadna kollox ukoll. Imma ovvjament jiena qed nara t-tim tiegħi. Non pervenute. Issa fuq il-kustjoni Gowler kien hemm minnhom fejn Samir ipprova jġib ġis-saves imma il-mument deċiżiv Samir reġa' sparixxa. U għall-każ li nagħtu ċans il-Onana anke fil-kampjonat għax dik issa li rid nara. Jiġifieri Però ma ninsew li kellna wkoll xi punti pożittivi. Il-free kick ta' Barella illudina li kienet se tkun logħba li stajna nikkontrollaw. Imma ormai issa nafu li kienet il-gol tal-illużjoni ta' Barella kellu kien free kick sabiħ imma sfortunatament ma serva għal xejn kien ukoll importanti niskurjaw kmieni imma bħalma ġara
kemm il-darba, per eżempju tiġi frasi l-famuża logħba max-Schalke fil-Champions League, kienet kemm Leonardo coach li tistura kmieni tista' ma sservix imbagħad il-logħba daret u kif bħalma ġara l-logħba. Issa, il-puntu dan wara l-waqfa għandna ċiklu tal-waħx. Għaliex issa wara l-waqfa ġejjin ir-Roma f'San Siro konfront dirett ieħor li se nkunu mingħajr Brozovic li ħajkun sospiż. U nagħmlilkom imħatra minn issa li Gagliardini jibdija dik il-logħba. Jiġi l-ewwel tuttumur tgħidu li kellek raġun. It-tieni, Barcellona home Champions League, Sassuolo away, l-Sassuolo lilna dejjem kiddewna, u mbagħad Barcellona away. Ħenna lilna mulej għax dibna kontra tiegħek, u lilna mulej t-tiba tiegħek, is-salvazzjoni tiegħek għatina il għaliex. Għandi dubji kbar kemm se nirbħu minn dawn l-erba' lobiet jiena jekk se nibqgħu b'direzzjoni. U ma naf se jiġri, għax dinja sitwazzjoni qed tiġi indirizzata mill-iktar fisem xi vollieri, għax dawn mhumiex l-inter li nafu. Imma again, m'hemmx id-direzzjoni ideali. Għax hija direzzjoni illi letteralment spiċċa ġol ħajt. Issa bħal il-waqfa forsi ġiet fil-ħin opportu biex forsi wieħed jirrifletti ftit imma xorta se jkollna ħafna players li se jmorru għall-UEFA Nations League nisperaw falla li jidħlu lura qawwin u sħaħ. Għax jinġeri xi plejer prinċipali ieħor jonqos biex niġu għattu iżjed mill-li qegħdin. Hija mhux li għandi xi ħafna xi nżid. Qed nieħu pjaċir li llum qed nara ħafna views, ovvjament meta l-Inter jitilfu dejjem nara iżjed views, ovvjament nispera illi kif qed nara numru sabiħ ta' views illum fejn hemm ħafna anti-interisti li qegħdin jaraw dan il-video, nispera li anki għada fit-8 nara l-istess numru ta' views meta Mark Schembri u Clayton Zamit iċ-ċomba ser ikunu qegħdin jikkommentaw fuq il-lobit tat-timijiet rispettivi tagħhom, Monza Juve u Milan Napoli. Bħassoltu nfakkarkom li dan il-video minn hawn ftit ieħor se jkun disponibbli fuq YouTube jekk hemm il-darba intom qed tħalltu issa taraw il-video. Ovvjament inħeġġixkom biex tagħmlu subscribe hemmhekk ukoll biex ma titilfu xejn mill-kontenut li qed toħorġu u lejli terġgħu tarawni nhar il-ħamis li ġej għad-9 din id-darba għal programm ieħor mis-sensiela botta u risposta. Mill-bqija m'għandix iżjed xi nżid, irridu naraw se nagħmlu però Inzaghi tlift il-boxla llum. Jiddispjaċini imma aħna bil-rispett kollu lejn il-ħafna ħbib Lazzjali li għandi maħniex il-Lazio. Aħna l-Inter u l-Inter dejjem nippretendew li nirbħu t-tazzi kull sena. B'dan ir-ritmu jekk nidħlu raba ħafna. Inzaghi għara se tagħmel. Il-kumplament tal-ħadd it-tep il-kulħadd ħbieb u bħal dejjem forza Inter. Ciao.